Ftit tal-jiem ilu l-Gvern ħabbar li se jnaqqas il-budget allokat għall-Università ta' Malta b'1,000,000 mossa li qajmet rabja kbira kif dan is-settur kruċjali ferm għal pajjiżna spiċċa l-ewwel vittma tal-issikkar taċ-ċinturin tal-Gvern. Mossa li qajmet ukoll dubju dwar fejn se jkompli inaqqas u li ma setturi se jispiċċaw fil-mira ta' dan l-eżerċizzju ta' awsterità. Net News saqsa lis-Segretarju Parlamentari Elisin Zerafa Civelli biex tatina idea dwar minn fejn se jkompli jnaqqas il-Gvern. Ħajkun hemm iktar tnaqqis minħata tal-Gvern? Il-Gvern se jkun qed jieħu ħsieb mhux biss il-poplu Malti u Awċi jekk kif ħaħsieb lill-poplu Malti u Awċi tul sentej ta' pandemija. Elisin Zerafa Civelli provat tagħti l-impressjoni li tnaqqis fil-budget għall-Università huwa perċezzjoni oħra. Askonti huwa Net News qed interpretah bħala tnaqqis. Ma weġibniex, ħajkun hemm iktar tnaqqis fuq smoħra f'setturi oħra? It-tnaqqis qed tinterpreta b'dak il-mod inti. U dwar il-budget allokat għal kunsilli lokali is-settur li jaqa' taħta, Zerafa Civelli ma kommettiċ ruħha li l-budget se jibqa' l-istess. Kunsilli lokali ħajkun hemm tnaqqis? Il-kunsilli lokali se jkomplu jgħinu bl-aħjar mod possibbli kif dejjem jagħmlu waqt sentejn nerġa' nsemmi ta' pandemija l-kunsilli lokali baqgħu miftuħin. Marija Franca Lanza għal Net News.